Dar ta' Nieqa Tom li tinsab il-Mosta fetħet il-bibin tagħha sabiex il-pubbliku jkun jista' jara u jifhem ix-xogħol li jsir mill-volontiera li b'dedikazzjoni kbira jgħinu lil dawk li jkunu għaddejjin minn sitwazzjonijiet ftit diffiċli. Din id-dar hija mmexxija mill-Lifeline Malta, fera tal-Life Network Foundation u tilqa' fiha nisa li jkunu għaddejjin minn żmien diffiċli li jkunu qed jikkunsidraw li jagħmlu abort jew li jkunu qed jaffaċċjaw komplikazzjonijiet fil-ħajja jew fit-tqala tagħhom. Id-dar bħalissa toffri kien lil 4 ommijiet uħud minnhom bit-tfal żgħar u oħrajn li huma tqal. Minn barra li toffri saqaf fuq ras dawn in-nies, id-dar tagħti wkoll għajnuniet oħra fosthom counselling kemm lil dawn in-nisa kif ukoll lil nies qrib tagħhom. Aħna lan tagħna hu li ma' kull klijenta li tgħaddi li naħdmu magħha dejjem intejbu s-servizz tagħna u f'dawn it-3 snin indunajna kemm aħna rridu nkunu preżenti fil-ħajja ta' dik il-klijenta. Li mhux biss inkunu hawnhekk matul il-ġurnata manka fil-għaxija fil-fatt għalhekk nixtiequ li nibnu servizz ta' 24 hours biex aħna nkunu preżenti speċjalment fil-bidu ta' dik it-tarbija li titwielet. Lifeline toffri wkoll support lin nisa u rġiel li fil-passat ikunu għażlu jitterminaw tqala billi jagħmlu abort. Dan jagħmluh permezz ta' professjonisti li jgħinu biex il-persuna teleb it-trawma psikoloġika li jġib miegħu l-abort. Biex tkun tista' tagħmel dan kollu Lifeline tiddependi fuq l-għajnuna tal-volontiera u fuq donazzjonijiet mill-pubbliku. L-ommijiet jibqgħu fid-dar sa sena u Lifeline tibqa' tgħinhom sabiex ikunu jistgħu jerġgħu jintegraw ruħhom fil-komunità.